It-tifla li qed ikun allegat li gidbet dwar missiera x'kienet imġela minn omma għamlet mal-25 rapport fil-konfront ta' omma. Dan ir-riżulta meta fil-qorti komplet tinstema' l-kawża kostituzzjonali li l-missier Emanuel Camilleri fetaħ kontra l-Ispettur Luis Calleja li mexxiet il-prosekuzzjoni kontra tiegħu. Fil-qorti ngħid li dawn ir-rapporti kienu dwar abbandun u raw il-bidu tagħhom fis-sena 2008, jirriżulta li huwa lillum huwa mejjed ukoll kien għamel rapporti simili. L-avukat Tonio Azzopardi li qed jidher f'isem Camilleri tefa' ħtija fuq l-Ispettur Luis Calleja u argumenta li dawn il-files kienu responsabilità tagħha. Min-naħa tagħha Calleja qalet li ma kienx taf b'dawn ir-rapporti għax kienu miżmuma minn sezzjoni oħra tal-Pulizija. Waqt li kienet qed twieġeb lill-avukat Azzopardi, l-Ispettur qalet li hija kkunsidrat biex tieħu dan il-każ il-qorti wara li semat il-verżjoni tat-tifla dwar missiera. Il-konsistenza ta' dak li bdiet tajt it-tifla kien diskuss fit-tul waqt is-seduta li saret il-ħamis fil-qorti. Mistoqsija dwar diversi avvenimenti li ġraw fil-familja bħal meta t-tifel tkeċċa mid-dar minn ommu u tħalla jorqod barra, l-Ispettur qalet li ħadd ma rrafa dwar dan. Dwar il-fatt li Camilleri kien akkużat b'korruzzjoni ta' minorenni u stupru, l-Ispettur qalet li fl-età ta' 8 snin it-tifla ma tkunx tifhem eżatt x'inhi penetrazzjoni. Għalhekk, peress li ma kienx għadu medikament stabilit ġara l-Pulizija akkużawh b'fastidju sesswali. L-avukat Azzopardi staqsa dwar kemm il-Pulizija kkunsidraw l-osservazzjonijiet tal-ġinekologu li qal li ma kien hemm l-ebda sinjal ta' abbuż sesswali. Fil-qorti Azzopardi qal li l-Ispettur Luis Calleja ikkontribwixxi tal-akkuża inġusta, tant li fisser din l-attitudni bħala daqs li kieku ma rfitx il-jum fant minn ġurdien.